Il-Prim Ministru qed jibqa' jitfa' tort fuq l-inkjesta maġisterjali. Kienet din l-unika risposta li Robert Abela ta' lil Isabel Bonnici meta jistess affaċċjatu barra l-Parlament. Bom Jean Paul Sofija tibqa' titlob li l-Gvern jaħtar inkjesta pubblika illi hi xi ħaġa differenti mill-inkjesta maġisterjali. It-tnejn filgħaxija Jean Paul Sofija marret quddiem il-Parlament fejn istess tkellmet direttament ma' diversi membri parlamentari mingħata tal-Gvern kif ukoll l-Oppożizzjoni. Fejn Isabel tagħthom ittra u ritratt ta' bina kif ukoll talbithom mill-ġdid biex issir inkjesta pubblika. Isabel Bonnici kelmet lill-Prim Ministru staqsitu x'sar mill-2020 sissa meta hu stess qal li ser jidentifika nuqqasijiet fis-settur tal-kostruzzjoni. U għandlu bla tlaqni li kieku verament sar tibdil kieku t-tifel tagħha għadu ħaj. Huwa propju għal din ir-raġuni li qed tinsisti li ssir inkjesta pubblika biex ma terġax isseħħ traġedja oħra bħal dik ta' Cordin illi ħasdet il-ħajja tat-tifel tagħha. Ma'hom Jean Paul, il-Prim Ministru sqar illi l-Gvern kif ukoll l-Oppożizzjoni għandhom ikunu uniti rigward dan il-każ. Meta hu stess qed jażel it-triq tad-diviżjoni anke fuq sempliċi dibattitu li kellu jsir fil-Parlament. Tantu hekk li l-Gvern ma laqax it-talba tal-Oppożizzjoni biex tiġi diskussa t-talba ta' Isabel Bonnici għall-inkjesta pubblika.